Fl-Italja, l-Prim Ministru Malti kien mistieden biex jitkellem dwar il-ġejjieni tal-Ewropa u l-messaġġ tiegħu kien wieħed ċar. Enfasizza l-importanza ta' iktar fiduċja bejn l-Istati Ewropej biex dawn jaslu għal soluzzjonijiet għal kwistjonijiet tal-immigrazzjoni, sigurtà u l-problemi li qed jinħolqu fl-ekonomija. Id-diskussjoni saret mill-European University Institute u l-Prim Ministru kien intervistat mill-editur tal-Financial Times fl-Ewropa, Tony Barber, u l-President tal-European University ta' Firenze, J.H. Weiler. Il-Prim Ministru Taljan Matteo Renzi saħaq li flimkien mal-Prim Ministru Muscat għadda mill-iktar momenti diffiċli bħala kap ta' gvern, meta fl-Ewropa qed tiġi diskussa b'sinifikat kbir il-kriżi tal-immigrazzjoni li qed taħkem iż-żewġ pajjiżi. Hawn Muscat iddikjara jista' jkun li solvejna rotta meta lħaqna ftehim mat-Turkija, imma hemm rotot oħrajn u għalhekk l-Ewropa għadha ma solvitx il-problema, anzi għad irridu naraw żieda ta' immigranti jaqsmu minn naħat oħra. Issemma l-fatt li din hija kwistjoni attwali u dak li ġie miftijem mat-Turkija jfisser li issa l-kwistjoni trasferixxiet ruħha għal inħawi differenti bħall-Eġittu u l-Libja. Għalhekk mhux biżżejjed li tgħin lit-Turkija iżda li niftakru wkoll f'pajjiżi bħal-Libanu u l-Ġordan. Muscat saħaq ukoll li waħda mill-problemi li l-Istati Ewropej mhux jindirizzaw biżżejjed hija l-Libja. U għamel referenza għaż-żjara li għamel f'dal-pajjiż jumejn ilu bħala l-ewwel kap ta' gvern fit-Tripli li ltaqa' ma' gvern ta' nazzjonali. Muscat qal li minkejja li t-tensjoni għadha tinħass jidher fiċ-ċar li fil-Libja qed jittieħdu l-passi biex il-pajjiż ikun iktar stabbli. Issemma wkoll il-bżonn li l-Ewropa tħares lejn it-tkabbir ekonomiku bħala mezz biex il-ġid jintuża biex jitqassam fost individwi li l-iktar għandhom bżonn għajnuna. Il-Prim Ministru temm jgħid li ma jistax ikun hemm ġustizzja soċjali jekk ma jinħoloqx il-ġid. Iżda jekk jinħoloq il-ġid u ma jitqassamx b'mod soċjali, ikunu qed jinħolqu iktar oligarkiji.